Darba xef famuż ħabib tiegħi stedinni għall-ikel. Ngħidilkom il-verità kont veru ħerqana għal din l-ikla u minn ġranet qabel bdejt naħseb x'jista' jkun li se jsajjar. Forsi kien se jagħmel xi biċċa laħam tajba jew forsi xi ħuta tajba. U min jaf id-deżerta kemm kienet se tkun tajba. F'kelma waħda stennejt li se joħodni l-lukanda tiegħu u hemmhekk niklu ikla tajba flimkien. Al kuntrarju, dakinhar ħadni id-dar tiegħu fejn sibt il-martu u l-uliedu mdawrin ma' mejda li l-mara kienet ippreparat u staqsejtu kif kien ġabni hawn flok fil-lukanda tiegħu u qalli jiena qatt ma nikol il-lukanda, nippreferi nikol l-ikel li tippreparali marti stess. Kif? Staqsejtu jien. Żgur li inti taf issajjar ħafna aktar? Jista' jkun, imma il-mument tal-ikel mhux biss li wieħed jiekol ikla tajba, imma l-ħin tal-ikel huwa mument fejn iltaqa' ma' marti u ma' wliedi u mhux biss nikol l-ikel li marti tkun ippreparat li bimħabba, imma wkoll naqsmu flimkien dak li nkunu għaddejna mal-ġurnata. Dan ifisser ħafna aktar għalija minn sempliċiment ikla. Dak li għaddejt minnu dakinhar ġelni naħseb. Verament l-ikel flimkien mal-familja huwa okkażjoni ta' għaqda, okkażjoni biex il-membri jisiru jafu iżjed lil xulxin u jħobbu iżjed lil xulxin. U kien propju ħin l-ikel li Ġesù qasam mal-ħbib tiegħu l-iktar ħaġa prezzjuża li kellu, lilu innifsu. U għalinna biex namlu dik l-ikla flimkien bħala tifkira tiegħu. Kien waqt ħin l-ikel li d-dixxipli ta' Emmaus għarfu min kien dak l-istranġier li mexa magħhom it-triq kollha, għarfuh waqt li reġathom ġismu. U dak l-għarfien kien biżżejjed biex ibidlilhom ħajjithom. Marret minn fuqhom il-biża, lejja, il-qtieħ il-qalb li kellhom. Mhux darba u tnejn sibna ruħna nieklu ma' Ġesù, nieklu fuq l-istess mejda flimkien, naqsmu flimkien l-Ewkaristija. Il-ħabib tiegħi minkejja li kien xef famuż ma kien jibdel ma ebda xef ieħor lil martu. Imma aħna l-Ewkaristija, l-ikla li jippreparajilna Kristu stess, min jaf kemm il-darba biddilnija ma' ftit qas, ma' mistħija u ma' elf ħaġa oħra. Jekk tħallih lilek ukoll dan ix-xef li tagħna l-aħjar ikla lilu innifsu preżenti fl-Ewkaristija irid idewwaqna it-tjubija tal-ikla tiegħu, il-ħobs tal-ħajja li kull min jiekol minnu ma jagħtih qatt aktar il-ġuħ.